Il-Gvern jieda dokument għal konsultazzjoni pubblika li għandu jwassal dwar il-leġiżlazzjoni ta' grooming ta' annimali domestiċi, pet sitting, pet boarding u dog breeding. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu wara l-lura s-sena li għaddiet tnediet white paper biex tinġabbar informazzjoni mill-pubbliku l-partijiet konċernati biex inħoloq abbozz ta' strateġija nazzjonali għat-trattament xieraq u t-tamir tal-annimali. Bid-dokumenti preżentat fil-konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn hemm proposti bidliet leġislattivi ewlenin. Fil-fatt waqt il-konferenza tal-aħbarijiet ġew spjegati dawn l-istess proposti leġislattivi. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo spjega wħud minnhom. White paper importanti fejn l-ewwel darba se noħorġu sistema ta' reġistrazzjoni fuq il-persuna qegħdin nagħmlu wkoll il-minimum requirements biex inti tkun pereżempju tista' tkun groomer ġodar kif ukoll u hija importanti wkoll lill-establishments dawk li jmexxu fuq skala kummerċjali qegħdin nagħtuhom ukoll ċertifikat ta' eċċellenza hekk huma għandhom ċertu kriterji huma joqogħdu magħhom. Il-Ministru Refalo għamel ukoll referenza l-ammont kbir ta' miżuri li ġew imħabbra f'dawn l-aħħar xhur fosthom ir-riforma fid-Direttorat tal-Ħarsin tal-Annimali, kampanja nazzjonali ta' neutering u żieda fil-bajjiet li fihom jistgħu jgħomu l-klieb fost oħrajn. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd irreferiet ukoll għas-serħan il-moħħ li toffri din il-leġiżlazzjoni kif proposta għal min jagħmel użu mis-servizz ta' dog breeders u pet groomers. Inti meta qed tadotta jew tixtri annimal ta' sigura illi dan għandu il-pedigree. Għaldaqstant, meta għandek il-leġislazzjoni li tirregola il-dog breeders, qed naraw illi dan ikun fis-seħħ. Meta tħu fuq dog groomers, il-pet groomers per eżempju, inti għandek isserħan il-moħħ li meta mort għal dan it-tip ta' servizz fejn inti ħallejt l-animal tiegħek taħt il-ker ta' persuna oħra tara illi dan is-servizz ikun qed isir b'ċertu reqqa u li jipproteġi l-ħarsien tal-annimal tiegħek. Buġeja Sajd irrimarkat ukoll li se jsiru żewġ laqat konsultattivi fis-16 ta' Ottubru f'Għawdex u fis-17 ta' Ottubru f'Malta b'rabta ma' dan. L-individwi u l-organizzazzjonijiet qed jiġu mistiedna jibgħatu s-sottomissjonijiet tagħhom dwar dan id-dokument bil-miktub permezz ta' email. Is-sottomissjonijiet għandhom jaslu għand il-Ministeru għall-Agrikoltura, s-Sajd u Drittijiet tal-Annimali sa mhux aktar tard mit-2-6 ta' Novembru 2023 f'nofsinhar.